Xi trid? X'qed timmaġina? Daqs kemm huwa importanti x'nagħmlu, huwa aktar importanti x'naħsbu. L-ewwel qed jiena Matteus Grasso, coach u xjentist tal-exercise minn New Better Life, u kif taf daqsu aktar minni kollox jibda mill-moħħ. Kollox jibda mill-moħħ mhux sempliċement dwar l-azzjonijiet li nieħdu, imma anke dawk il-ħsibijiet kif iwasluna għal ċertu azzjonijiet. Mela l-ewwel ħaġa, l-ewwel qabel kollox, jekk inti tixtieq tibda jew inkella tkompli tagħmel il-progress, importanti ħafna illi bħal dak il-GPS tal-karozza inti tagħti direzzjoni lilek innifsek. Jiena kif irrid illi inkun, bħal pereżempju kif irrid illi inħossni, kif irrid illi nider, x'qed nimmaġinani li ħankun qed nagħmel meta nkun qed nakkwista jew nasal għar-riżultati li rrid. Ħanġiblek naqra eżempji mill-ħafna membri li nisma' ta' New Better Life. Jiena rrid pereżempju nkun 10 kilos eħfef, irrid ikolli aktar enerġija, irrid norqod aħjar, irrid inqum aħjar, irrid li nidħol fil-ħwejjeġ li għandi, jew inkellek ħa nagħmel xirja ħwejjeġ mhux ta' sizes ikbar imma ta' sizes iżgħar illi nippreferihom, jew stili ġodda illi avolja jogħġbuni ma kontx qed nilbishom għax ma kontx komda jew komdu fihom pereżempju. Mela importanti li nimmaġina fejn se nkun. Min-naħa l-oħra importanti wkoll nimmaġina dwar x'jista' jkun anke Alla ħares qatt li jiġri, jistgħu jkunu affarijiet forsi mhux daqshekk serji bħal pereżempju kif semmejna li ħwejjeġ m'għadhomx jiġuni. Tajjeb, imma jista' jkun illi jekk jiena ma nibdilx id-direzzjoni illum qabel għada, jista' jkun illi nigrava jew nibda nigrava anke fejn jidħol is-saħħa tiegħi. Mela pereżempju kien hemm min jgħid isma' jiena naf illi fil-familja għandna l-pressjoni jew it-sokkor jew il-kolesterol jew kollha kemm huma. Hemm min isemmi li problemi tal-qalb, hemm min isemmi barra minn fuq kulħadd anke ċertu tipi ta' kanċer illi nafu illi jekk fil-familja diġà għandna hemm iktar ftit jew ħafna iktar ċans illi aħna dawn nesperjenzawhom jekk ma neħdux ħsieb anke aħna stess. Mela diġà nkunu daqsxejn predisposti għalihom aħseb wara jekk niklu li jfettlilna jekk ma niċċaqalqux kemm aktar hemm ċans illi jiġru dawn l-affarijiet. Huwa mhux biex tkun fatalist jew biex tkun negattiv, imma huwa importanti ħafna illi tirrealizza isma' jekk jiena ma nagħmilx xi ħaġa issa, x'nimmaġina li jista' jkun li ngħaddi minnu, x'nimmaġina illi jista' jkun li nibda nħoss, x'nimmaġina illi jista' jkun illi ma jinexxilix nibqa' nagħmel, ikun hemm min jgħid li jaqara. Jista' jkun li saħansitra qas ikolli saħħa mura x-xogħol. Li pereżempju ma nkunx nistgħu nwassal it-tfal tiegħi lemmulaw. Jista' jkun illi jispiċċaw flok ma kif irrid jiena nħossib il-familja, tal-familja jispiċċaw jieħdu ħsieb lili. Dik ma rridix għax irid ikun indipendenti u anzi irid inkun hemm għal min għandu bżonni. Tajjeb mela l-immaġinazzjoni, il-ħsieb kollox ħajjiddetta ħafna anke l-azzjonijiet illi nieħdu. Mela jekk aħna iffukati fuq x'ma rridux u anke fuq xi rridu, jekk issa indunajna forsi grazzi għal din l-immaġinazzjoni qed naraw daqsxejn il-futur u qed naraw anke li ma toroq nistgħu naqbdu għal dal-futur għax il-futur ħaneddettaw ħaħna ta' jiena mhux wieħed minn dawk li nemmen li d-destejn miktub għal kulħadd. Id-destejn nikbu ħaħna skont id-deċiżjonijiet li nieħdu ta' kuljum għal inqas opinjoni personali tiegħi. U għal daqstant jiena tal-idea illi meta aħna nkunu verament konxji ta' x'ma rridux u ta' x'irridu, ħafna iktar ħankunu qisu konxji ta' x'l-aħjar illi jsir. Mela pereżempju, jekk jiena matul il-ġurnata kelli ġurnata stressanti, l-iktar ħaġa faċli li ngħid issa ħanoqgħod id-dar ma nagħmel xejn, tajjeb, nintefa' nara t-television, nikol xi ħaġa comfort food biex jgħaddili, biex nirrilassa, eċetera. Illi dika għal ċertu nies jew għal ħafna nies hija ħafna iktar komda milli mmur nagħmel l-eżerċizzju. Anka jekk l-eżerċizzju jista' jsir mid-dar stess, pereżempju aħna New Better Life biex nevitaw anke ċertu barriers, tajjeb, bħal pereżempju kien hemm min jgħidli għax diffiċli biex noqgħod neħel fit-traffic ma rridx għal mod tal-kelma jew inkella għax ma tantx għandi ħin. L-eżerċizzji li nagħmlu nofsija kollox sura ta' nies jistgħu jsiru anke mid-dar. Kemm live, jiġifieri fejn il-coach tkun qed tarak u inti tkun qed tara anke l-coach. U anke jistgħu jkunu recorded biex tagħmilhom letteralment fix xejn trid. Allura anke jekk aħna għandna dan il-lussu illi nistgħu nagħmlu l-eżerċizzju minn fejn irridu, naturalment hija eħfef biex aħna dak l-eżerċizzju inwettquh. Għax kif qed ngħidu, normalment it-tentazzjoni tkun li ma nagħmel xejn, noqgħod nitħassar lili nnifsi, noqgħod nilagħba tal-vittma, imma meta nkun diġà immaġinajt għal diversi drabi fejn irrid illi nasal u fejn ma rridx illi nispiċċa jekk ma nagħmel xejn, ħajkun hemm ħafna iktar ċans illi nażel li nagħmel l-exercise milli ma nagħmlux. Għax għandi direzzjoni f'ħajti, naf li ma triq irrid naqbad, tajjeb dik importanti. L-istess fejn jidħol l-ikel. Meta nkun diġà immaġinajt
għal diversi drabi fej irrid illi nasal u fej ma rridx illi nispiċċa jekk ma nagħmel xejn, ħajkun hemm ħafna iktar ċans illi nażel li nagħmel l-exercise milli ma nagħmlux. Għax għandi direzzjoni f'ħajti, naf li ma triq irrid naqbad, tajjeb dik importanti. L-istess fejn jidħol l-ikel. Tista' tgħid pereżempju isma' sħabi kollha bil-pizzet, eċċetera, u min jiekol l-aktar. Mela jiena anke jekk irrid nieħu xi biċċa pizza, ħanieħu, imma naf illi l-kwantitajiet tiegħi ħajkunu iżgħar milli ħajjieħdu l-oħrajn pereżempju għax waqt li huma forsi ma jimpurtomx jew forsi għandhom ambizzjonijiet differenti minni, jiena id-direzzjoni tiegħi jimpurtani minnha. U din hija kruċjali speċjalment meta jkunu ġejjin żminijiet ta' festi. Jista' jkun il-miliet, jista' jkun l-Easter. Ħankunu mistednin ħafna postijiet normalment u ħajkollna għażliet enormi ta' ikel normalment. Però bir-rispett kollu lejn kulħadd, ġisimna u l-xewqat li għandna huma tagħna. Jekk jiena bat triq illi nifanga, pereżempju, jew niekol bla doċċ, awtomatikament dak ix-xaħam żejjed illi għandi jien irid inġorru. Mhux se ġorru dik il-persuna illi forsi tieħu għaliha jekk ngħidilha daqshekk jew skużani mhux se nieħu minn dawax kilt wisq jew għax diġà kilt matul il-ġurnata u m'għandix ħabtit nikol aktar, ħadd ieħor bir-rispett kollu jista' jieħu għalih kemm irid. Għax id-direzzjoni hija tiegħek, għax il-ħajja hija tiegħek, dak illi inti ħatażel inti huwa inti responsabbli tiegħu, inti ħaġġorru miegħek tajjeb kemm il-progress u kemm ir-regress. Mela dik importanti ħafna illi nkunu konxi ħafna tagħha li aħna responsabbli tagħna nfusna. U laqgħet nitkellem anke fuq iż-żminijiet ta' festi. Ikun hemm min illi jgħid issa nibda f'Jannar pereżempju. U dik għalfejn perikoluża ħafna. Perikoluża ħafna għax hemm tendenza ta' ħafna nies illi għax jaħsbu illi ħajibdew f'Jannar mela Diċembru ikun qisu free for all. Jiena ħanikol għax issek jew bekk issa minn Jannar ħanibda bis-serjetà. Nifhem x'inhu r-raġunament ta' tifhimniex ħażin, imma normalment li jiġri huwa illi meta aħna ngħidu iwa imbagħad ħanibda. Hemm lok, hemm ċans li dak li jkun fil-fatt itella average ta' bejn 5 u 7 kilos fi żmien il-festi biss. Min-naħa l-oħra immaġina li tajt ir-riżoluzzjoni illi jiena normalment ngħid li se nibda f'Jannar għax ħafna nies jgħidu li ħajamlu ma jagħmlu xejn jew inkella jagħmlu ġimgħa u mbagħad jollu kollox. Għajt ir-riżoluzzjoni tiegħi ħanibdiha illum. Illum jiena ħanibda nifformula pjan ta' x'se nagħmel ta' pereżempju isma' ħanikol dak l-ikel u mhux dak l-ikel. Ħanikol dawn l-ammonti mhux dawn l-ammonti. Issa idealment fejn jidħol planning tal-ikel hemm nutritionists u dietitians kwalifikati illi skont li ma ikel nippreferu aħna. Kemm niżnu kemm għandna żmien. U tip ta' xogħol li għandna fost l-oħrajn ħajiddiżinjawna pjan tal-ikel li huwa magħmul għalina. Anka pereżempju kien min jgħidlek jiena nippreferi nikol darbtejn miflok 4 darbiet. Jiena nippreferi nikol jien naf lunch u dinner, whatever. Hemm ħafna preferenzi u kif semmejna ħafna drabi fil-videos huwa kemm niklu l-aktar illi jgħod u x'niklu sa ċertu punt, iktar milli fiex ħin niklu. Jiġifieri il-pjan tal-ikel jista' jkun personalizzat kemm hemm bżonn. Dika l-inqas ħaġa. Imma l-fatt li għandi pjan issa, immaġina kien bad fi żmien il-festi. Inti bla ma trid anke jekk morċi avvenimenti u kilt aktar mis-soltu, jew kilt differenti mis-soltu, għax in ġenerali xorta qed tażel il-kwantitajiet, xorta qed tażel li ma ikel tiekol, patta ma patta ħaġa ħadd patti għall-oħra. Jekk minn naħa l-oħra m'għandix pjan, jekk għax issa ġej il-miliet pereżempju, mela iwa issa ħalli kollox jislajdja anke meta m'għandix avveniment qiegħed id-dar għax m'għandix pjan qed nikol kif jiftilli. Mhux tab xejn illi dak li jkun ikompli jżid max-xaħam żejjed. Imma jekk pereżempju ngħidu isma' għandi 3 avvenimenti fil-ġimgħa ħanivvinta. Mela x'differenza minn 3 avvenimenti fil-ġimgħa u l-bqija qed nikol komparat ma' appart dawk 3 avvenimenti fil-ġimgħa qed nikol kif jiftilli. Ara daqsxejn mhux tab xejn illi nibqgħu sejrin lura, mela ħantik pari li r-riżoluzzjoni tiegħek hi x'inhi tibdija mill-lum minn x'kien qed tara dan il-video. Għax Jannar frar jista' jkun li laqqas biss iżżomm kelmtek, kif jiġri l ħafna nies fortunatament, jew jista' jkun li dak iż-żmien tkun ħafna tqal għalik għax ikollok iktar xaħam żejjed jekk hija problema ta' obeżità fil-każ tiegħek pereżempju jew problema li tkun overweight ma li diġà għandek illum. U għal daqsant ħanerġa' nappellalek nużaw moħħna biex nimmaġinaw fejn irridu illi naslu u fejn ma rridux illi mmorru għax grazzi għal dawk il-ħsibijiet ħanigwidaw anka l-azzjonijiet. Jekk taħseb li b'xi mod jew ieħor nista' ngħinek, jiena Matteo Sgrasso,
minn A New Better Life, ħatidħol fuq www.anbl.mt/questions fejn ħansir nafek ħafna iktar. Jekk naraw li nistgħu ngħinuk, ħan nirreferuk għal xi programmi u inti tażel xi ħaġa l-aktar li forsi tottalik anke b'diskussjoni magħna. Jekk le, ħanadduk għand professjonisti oħrajn, ikun hemm min ikollu bżonn eating disorder specialist l-ewwel, ikollu min bżonn imur pereżempju għand xi fizjoterapista l-ewwel, jista' jkun każ differenti, ma skont il-każ xi jkun, aħna jkollna ħafna iktar idea ta' fejn l-aħjar nigwidawk biex nibdew minn hemmhekk tajjeb. U jekk naraw nistgħu ngħinuk naturalment bil-qalb kollha nieħdu ħafna pjaċir illi nkunu qegħdin nikkowċawk matul dawn iż-żminijiet. Nawguralek ħafna saħħa u ħafna ġid.